L-erba' tat-tielet ġimgħa matul is-sena, sena 2. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 4, versi minn 1 sa 20. F'dak iż-żmien, Ġesu raġa beda jgħallem ħdejn il-baħar u nġabret madwaru kotra kbira, hekk li kellu jitlaq bil-qiegħda f'dajsa fuq il-baħar u n-nies kollha l-art matul ix-xatt. U qagħad jgħallimhom ħafna ħwejjeġ bil-parabboli. U fit-tagħlim tiegħu qalilhom: Isimgħu, darba kien hemm bidwi u ħareġ jiżra. Ġara li u jiżra xi żerrijat waqgħu fil-mogħdija, ġew la safar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu f'art kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malajr nibtu għax il-ħamrija ma kienitx fonda. Meta mbagħad telet ix-xemx inħarqu u nixfu billi ma kellhomx eruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber u ħanaqhom u frott mamlux. Oħrajn waqgħu f'art tajba u għamlu l-frott, u l-frott kiber u tkattar, u min għamel 30, min 60 u min 100. U qal: min għandu idnejh biex jisma' ħajisma'. Meta kien waħdu, dawk ta' madwaru flimkien ma' 12 resqu jitolbuh ifissrilhom il-parabboli. U qalilhom: lilkom ingħata l-misteru tas-saltna ta' Alla, imma l-oħrajn li huma barra ikollhom kollox bil-parabboli, ħalli iħarsu kemm iħarsu ma jarawx u jisimgħu kemm jisimgħu ma jifhmux, li ma jbidlux ħajjithom u jaqalaw il-maħfra. Din il-parabbola mintomx tifhmuha? Qalilhom: mela kif se tifhmu il-parabboli l-oħra kollha? Dak li l-bidwi jiżra hija l-kelma. Dawk ta' matul il-mogħdija fejn inżeret il-kelma huma dawk li malli jisimgħuha jersaq ix-xitan u jaħtfilhom il-kelma li nżeret f'qalbhom. Dawk li jinżeraw f'art kollha blat huma dawk li meta jisimgħu il-kelma minnu fih jilqawha bil-ferħ, imma jeruq ma jkollhomx u għalhekk ftit idumu. Meta mbagħad jiġi fuqhom il-għawġ jew isibu minħabbathom minħabba l-kelma malajr jitfixklu. L-oħrajn li jinżeraw qalb ix-xewk huma dawk li jisimgħu il-kelma iżda l-inkwied żejjed għal ħwejjeġ tad-dinja, ir-rabta mal-ġid tal-art u l-ġibda għal ħwejjeġ oħra jidħlu fihom u joħonqulhom il-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Dawk imbagħad li jinżeraw f'art tajba huma dawk li jisimgħu il-kelma, jilqawha u jagħmlu l-frott, min 30, min 60 u min 100. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Kemm tisma' b'attenzjoni il-kelma ta' Alla? Alla u dejjem lest biex ikellem lil kull wieħed u waħda minna u biex ifhemna din l-istess kelma tiegħu. Il-parabbola ta' Ġesu hi twissija għal dawk li jisimgħu u jxandru l-kelma tiegħu. X'jagħmilna indifferenti u traskurati għal kelma ta' Alla? L-inkwiet żejjed għal bosta affarijiet. Dan jista' jiddistrattana minn dak li hu tassew importanti u li jiswa. Li nħallu l-moħħ u l-qalb tagħna jiġu kkunsmati b'affarijiet materjali. Hawn faċilment nittaqlu.
u anki nedew b'affarijiet li mhumiex it-teżor etern li hu Alla innifsu. Il-kelma ta' Alla tqabbad l-eruq fil-qalb tagħna meta aħna ikonna qalb li lesta li tirċevija, qalb doċli li lesta tisma' dak li Alla għandu xi jgħid. Il-ħsad huwa żgur. Filwaqt li xi żerriegħa ser taqa' fil-mogħdija jew fejn hemm ftit ħamrija u qatt ma tikber, anki wkoll fejn hemm ix-xewk li mbagħad jifgaħħa, madankollu il-ħsad jasal ukoll. Is-serrija li taqa' fart tajba fil-qalb li hi lesta tagħti widen ser taħsad ħafna frott. Inti lest titgħallem dwar il-verità ta' Alla u ħerqan biex tagħmel minnha ħafna frott ta' għemejjel tajba u tħalli xi ħaġa żommok milli tinfetaħ kompletament għal din il-kelma bil-ferħ u bl-ubbidjenza li tiġi mill-fidi. Mulej, enni nasses u nħares il-kelma tiegħek li jien tħawwilt fil-qalb tiegħi, ħalli l-ebda dubju jew tentazzjoni ma jżommuni milli nemmen fik u nobdik. Għatini li nagħmel il-frott b'abbundanza fis-servizz tiegħek u tħalli qatt li jiena nibża milli nitkellem fuqek mal-oħrajn u naqsam magħhom l-aħbar it-tajba tal-Vanġelu tiegħek. Amen.